kif intemet sena oħra ta' skola sajf għad ta' tfal diġa huma reġistrati biex jattendu Club 3 to 16 u dan fil-ġimagħtejn li jkun għatfadal biex tibda sena akademika oħra. Inizjattiva oħra li toffri serħan il-moħħ lil ġenituri li jaħdmu bit-tfal ikunu f'ambjent edukattiv u fejn jieħdu pjaċir. Elizabeth Pizzani, kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi, spjegat kif għal dawn il-ġimagħtejn hemm aktar minn 1000 student. Ir-reġistrazzjoni tal dak il-perjodu huma magħluqin u għandna viċin l-1300 tifel u tifla li se jattendu magħna, l-istess fit-30 ċentru li bħalissa joffru l-Excel Towers u fix-xitwa joffru Club 316. Aħna nippruvaw nkunu ta' support ħafna lil familji fejn kustodji jew il-ġenituri jaħdmu u primarjament dak il-15 ikunu għal familji fejn ikun hemm il-ġenituri jew kustodji li jaħdmu. Ammont li huwa akbar minn ta' snin oħra u dan għax ġeneralment it-tfal li jkunu skola sajf jibqgħu għaddejjin bi Club 3 to 16. Is-sena li għaddiet Club 3 to 16 rażida qawwija biex minn 1600 student l-ammont sela għal 2300 matul is-sena skolastika. Dan is-servizz qed ikun ta' nifs għal ġenituri li jaħdmu u grazzi għal xi ftit flessibilità wkoll tul is-sena ir-reġistrazzjonijiet għal Club 3 to 16 ma jaqtgħux. Ikollna wkoll talbiet għax aħna minħabba li m'għandniex reġistrazzjonijiet magħluqin iktar allura jkunu jistgħu jirreġistraw il-familji skont il-bżonnijiet tagħhom. Il-programm għed flessibili ħafna wkoll għaliex mhux bil-fors tibqa' ħin fiss fiċ-ċentru. Allura dak jgħin il-ġenituri jilħqu bilanċ bejn il-ħajja tal-familja u l-ħajja tax-xogħol tagħhom ukoll.